Irkejjen fid-Dar Ċentrali qed iwasslu ħafna ilmenti dwar l-għażla ta' Bernard Grech li jikkontesta fuq il-11 distrett. Irrapportat dan il-Gazzetta de Malt Independent il-ħadd filgħodu hekk kif tittal jimilu l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva l-kandidatura ta' Bernard Grech fuq il-5 u l-11 distrett għall-elezzjoni li ġejja. Fil-fatt il-Gazzetta nnotat xettiċiżmu u tgergir minn ħafna fih dan id-Dar Ċentrali dwar l-għażla li jikkontesta fuq il-11 distrett. L-ewwel net sorsi fih dan id-Dar Ċentrali nnutaw kif Grech għoddu beża jikkontesta fuq 12 distrett għaliex fil-elezzjoni tal-2017 il-Partit Nazzjonalista hawnhekk ma marx daqstant tajjeb daqskemm mar fil-11 distrett. Sors partikolari spjega kif hemm ċans akbar li l-Partit Nazzjonalista jitlef 12 distrett milli jitlef il-11 distrett. Kien għalhekk li kien ikun aktar li l-kap jikkontesta fuq 12 distrett sabiex iġib aktar voti. Madankollu ħafna qed jinnutaw kif din il-mossa ta' Grech ma hija xejn ħlif tentattiv sabiex iqaċċat lil dawk l-aktar leali lejn l-ex kap Adrian Delija. Mossa li tikkonferma l-kollox kif il-fazzjonijiet li farku l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista għadhom jiddominaw anke taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. 11 il-distrett jinkludi l-Imdina, Ħattart, il-Mosta u Burmarrat. Minn hawn kienu telgħu il-membri parlamentari Marija De Guara, David Agius, Edwin Vassallo u Ivan Bartolo. Minn dawn l-erba' tlieta minnhom huma meqjusa li kienu favur Adrian Delija, bl-aktar wieħed leali huwa Edwin Vassallo li anke wara li ġie sfiduċjat Delija baqa' jitkellem favurih. Fl-aħħar jiem sorsi ta' News ukoll ikkonfermaw l-odju kbir li għandu d-deputat mexxej David Agius għal Grech wara li għażel jikkontesta fuq l-istess distrett tiegħu f'mossa meqjusa biex jaqtalu saqaħ.